L-ewwel strateġija nazzjonali dwar is-sigurtà tal-pazjent li se tmexxi l-ħidma fis-settur tas-saħħa f'pajjiżna bejn l-2026 u l-2035 tnediet fil-preżenza tal-Ministru responsabbli Joe Etienne Bela u s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci fost oħrajn. Ingħad li din l-istrateġija tpoġġi s-sigurtà tal-pazjent fil-qalba tas-sistema tas-saħħa bil-għan li jirċievi servizz sigur ta' kwalità u b'rispett kif inhu wkoll indikat fil-Viżjoni Malta 2050 favur il-benesseri tan-nies u s-sistema aktar sostenibbli. Il-Ministru Abela spjega li l-qafas jinkludi 6 prioritajiet ewlenin li huma governanza aktar b'saħħitha, titjib fis-sigurtà, proċessi aħjar tal-kura, appoġġ lil ħaddiema tas-saħħa, involviment akbar tal-pazjenti u użu aktar effettiv tar-riċerka u l-innovazzjoni. Dawn se jitwettqu permezz ta' miżuri konkreti bħal sistemi aħjar ta' rapportaġġ, aktar taħriġ u koordinazzjoni nazzjonali msaħħa. Għandna 6 direzzjonijiet kif irridu li pajjiżna jiżviluppa dan il-konċett importanti. Ma dan mhux konċett biss, hija l-implementazzjoni ta' l-idea li pazjent għandu dejjem jirċievi kura ta' kwalità, kura li hija sigura, kura li l-pazjent u l-familjari tiegħu jistgħu jafdaw u jistgħu jorbtu fuqha. Is-Supretendent għas-Saħħa Pubblika qalet li l-istrateġija se tkun qed tikkumplimenta dak li diġà hemm fis-seħħ u fl-istess ħin tiżdied il-fiduċja tal-pazjenti biex jirrikorru aktar għal kura. Din inniedu din l-istrateġija li tkun qiegħda tkompli tibni fuq dak li huwa diġà tajjeb fejn qegħdin insaħħu iktar il-governanza, insaħħu wkoll it-taħriġ tal-professjonisti u anke ninvolvu iktar lill-pazjenti fil-kura tal-pazjent.